Ew zbiħti għaj, jina mizġu l għek nitalmu nihdu għos flimkien. U tafu xħanajdilkom u xtfall, jek edin tħedu għos dan il-channel tiddejqu xtamlu subscribe kif ukoll. Mux tiddejqux, għanti għamlu subscribe u għafsu kol l-ampina taħdeja u għafsu il-kelma all biex kull darba li jena ntella video ġdid intom tkunu notifikati, ġviri tkunu tafu. Jien naf u qed narakom, għaw ħafna minnkom għadkom għamiltux subscribe, ux vera. Qed narakom, ejja, subscribe. Tfal, l-istorja li se naqraw illum hija Mhux jien u hija adattata l-Malti minn Natalie Portelli. Dan il-ktib jidher sabiħ ħafna ma naħseb dat tifel li qiegħda naraw hekk naħseb jiena xi naqra imqareb. Ħan naraw xi ħadd xi naqra mqareb bħal dat tifel tal-istorja. Tfal, dan il-ktib huwa pubblikat minn Wiles Out Publications. Qabel nibda, infakkarkom tfal jekk tridu intom ukoll tistgħu tixtru dan il-ktib u taqrawh miegħi fil-waqt li jiena nkun qiegħda ngħid l-istorja hawnhekk fuq dan iċ-channel. Dan mhux riklam, imma jien dejjem infakkarkom li hu xi ħaġa sabiħa wisq li aħna naqraw flimkien u vera tfal. Ma jistax ikolli ħija ħjar għal Ben min jafala. Waqt il-kolazzjon Ben waqqa l-platt mal-art. Ommu marret ħdeħ u ma ħaditx pjaċir. Ben qal, mhux jien, hija zekkin. Jien sa fejna fjena u kien li waqqa l-platt imma insomma. Weħħel fih. Zek għadu ċkejken u ma jafx jitkellem, ara kif baqa jaħasra. X'affarijiet dawn. Da kemm mqareb da Ben, mari waħħal f'żek għax ma jafx jitkellem ħej. Qabel li kel ta' nofsinhar, xi ħadd kiel il-kejk, il-mama damet tipprepara minn filgħodu kmieni. Ben qal, mhux jien, hija zekkin. Ara reġa' u ħeba l-aħħar biċċa kejk fil-ħarqa ta' Zek ara x'għamel fejn tefaħħa l-kejk. Pif! Min jaf kemm tinten hemmhekk. Zek għadu ċkejken wis biex jifhem u poġġa bil-qiegħda. Splish, splash, splosh. Ara x'għamel. Poġġa fuq il-kejk. X'diżastru. Ben mar jilab fit-tajn, il-mama qalet, nispera li ma titħammitx. Ben qal, mhux jien, u mesa ħideh mal-flok ta' Zek. Ara naqra x'fih. Da Ben, x'affarijiet daw biex iwaħħal fih. Zek għadu ċkejken wis biex ikun jaf x'inhu tajn u t-toma u ġbitu wara issa. Mima, spiċċa jikol it-tajn, Zek iż-żgħar jaħasra kollu tort ta' Ben. Fejn il-ħasil, Ben beda jilab bil-fliexkun tas-sapun, kemm bżieża, kemm il-mama l-art. Il-mama xtaqet tkun taf minn ħela is-sapun u waqqa ħafna ilma. X'taħsbu li ħajjgħid Ben tfal? Ben qal, ħanara jgħiduha intom. Mhux jien, eżatt. Hija zekkin. U taħ il-fliexkun fidu ara naqra x'fih biex iwaħħal fih. Taħsbu li qed jagħmel tajjeb imma tfal. Zek qafas il-fliexkun u ħasel lill-mama. Splish, splash, splosh, ara x'għamel issa. Qabel li raqat il-mama ħarset lejn Zek u qalet, int kollok inkwiet,
imma ma nbidluk ma xejn. X'taħseb Ben? Mhux jien, qal Ben u taħ bewsa kbira. Żek li qatt ma kien għadu tkellem dak il-ħin qal l-ewwel kelma. Ben! Qal ismu, jiġifieri issa tfal naħseb li Ben kull darba Żek ħajibda joqgħod iwaħħal fih, ħajibda jgħid Ben! Ħajibda jikxfu u jgħidlu li vera Ben kien il-pastas u ġvera. Tfal nispera jiena li intom qegħdin tkunu bravi d-dar u wara ma nkunx naf li twaħlu f'xi ħadd ieħor meta tagħmlu xi ħaġa ħażina. B'taqsek mhux kulħadd jagħmel xi ħaġa ħażina, allura tajjeb li inti tgħid il-verità u ma tikdibx, okej? U mbagħad tagħmel xi naqra ta' penitenza u taħseb fil-kwiet kif tista' tkun tifla jew tifel aħjar. Tfal, jekk intom għaġbitkom din l-istorja nixtieqkom tagħmlu thumbs up u sakemm jiena ntella video ġdid irridkom titlu fuq il-channel u taraw il-ħafna kodba u videos li tellajt fuq dan il-channel u ħudu pjaċir, okej? Narakom dal-waqt jien.